B'investiment ta' aktar minn 5 miljun euro, il-kumpanija JB Stores espandiet fin-negozju tagħha u introduċiet katina internazzjonali ta' ħwejjeġ Taljani bl-isem CANDIDA. Din il-katina internazzjonali li ilha mwaqfa għal dawn l-aħħar 14-il sena kienet ibbażata fi 15-il ħanut fl-Italja u Sqallija. Permezz ta' dan l-investiment, din il-katina firxet l-għeruq tagħha u se toffri s-servizz tagħha f'Malta. Brabta ma' dan l-investiment, One News tkellem ma' Albert Sant, id-direttur tal-kumpanija JB Stores, li semma kif permezz ta' din l-inizjattiva il-kumpanija se tgħaddi għat-tieni ġenerazzjoni tal-familja Sant. U l-ewwel franchise li fatħet barra mill-Italja, Malta. Beħsibna niftħu 6 ħwienet bħala kumpanija u mill-ġenerazzjoni tiegħi għall-ġenerazzjoni tat-tfal tiegħi. Tkellimna wkoll ma' Marija Sant, li d-direttriċi tal-kumpanija CANDIDA Malta, li qalet li fil-futur qrib in-negozju se jinfirex b'aktar ħwienet madwar Malta. Fisser ħafna x'missieri ħadem ħafna ma' ħuħ ukoll u issa din hawnhekk li qed inkabru żjed il-kumpanija. Aħna ħniftħu żjed ħwienet il-qudiem biex inkabru Ditta wkoll hawn Malta. Morna tiġa tajjeb ħafna l-ewwel ġimgħa li konna miftuħin. Preżentament il-kumpanija li hija rinomata għad-drappijiet tal-ħwejjeġ, purtieri, bjankerija, twapet u affarijiet tad-dar tħaddem ftit iktar minn 160 impjegat. Permezz tal-introduzzjoni ta' CANDIDA, il-kumpanija se timpjega aktar ħaddiema magħha u fl-istess waqt tkompli tinvesti fis-suq tax-xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.